Tħabbar investiment aktar minn 475,000 euro minn Xjenza Malta f'erba' proġetti Maltin. Dawn qegħdin iwittu triq għall-innovazzjoni fl-intelligenza artifiċjali u teknoloġiji diġitali. Proġetti li kienu ppreżentati waqt it-tielet minn 6 avvenimenti tematiċi, imtella mis-Segretarjat Parlamentari għaż-Żgħażagħ Riċerka u Innovazzjoni flimkien ma' Xjenza Malta. Fost dawn il-proġett TechAid 6G u VeloWave, immexxi mill-Professur Savers Ammit mill-Università ta' Malta. Huwa qed jirriċerka kif it-teknoloġija 6G li mistennija ssegwi l-5G tista' tagħmel komunikazzjoni iżjed veloċi u effiċjenti fl-enerġija u dan bl-għajnuna tal-intelligenza artifiċjali. It-throughput għall-klijent ħa jiżdied sostanzjalment għad minn 300 megabit fis-sekonda għal 1000 megabit fis-sekonda. L-infrastruttura ma rridux tikber ħafna, ma rridux taħli ħafna aktar enerġija, allura l-intelligenza artifiċjali qiegħda tintuża biex tagħmel is-sistema iktar effiċjenti. Fost proġetti oħrajn ippreżentati minn riċerkaturi proġett DIKIS dan juża robots li jitilgħu fuq pontijiet biex jispezzjonaw strutturi b'mod awtomizzat u iżjed sikur. Is-Segretarju Parlamentari Keith Soparditanti għalli dawn l-erba' proġetti jirrappreżentaw l-aħjar tal-innovazzjoni Maltija. Huma parti minn viżjoni usa tal-pajjiż biex sal-2050 timbena ekonomija ta' valur għoli immexxija mill-innovazzjoni u mit-trasformazzjoni diġitali.